Fi kliem il-Malta Developers Association l-iskema mħabbra l-bieraħ minn gvern ġdid hija waħda li ser toffri kundizzjonijiet attraenti u realistiċi ferm aktar minn dak l-investituri barranin kienu jingħataw minn gvernijiet preċedenti. DA flimkien ma' qdiet oħra bħal Kamra tal-Kummerċ u l-Aqda tal-Federazzjoni tal-Estate Agents kienet dejjem favur illi din il-sistema illi kellha tiġi riveduta tkun waħda illi hija attraenti u raġonevoli. U naħseb illi dak li ħabbar il-Gvern il-bieraħ wasal għal dan il-għan. Permezz tal-programm Global Residence barranin li ser jixtru proprjetà ta' valur għoli se jkunu qed jibbenefikaw mill-permess ta' residenza f'pajjiżna. Din l-iskema ser tkun qiegħda tagħti nifs lis-settur tal-proprjetà u kif ukoll spinta qawwija lil diversi setturi ekonomiċi. Skema li mistennija twassal għal tkabbir ekonomiku li ser ikompli joħloq ix-xogħol u l-prosperità f'pajjiżna. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-iżviluppaturi sostniet li din l-iskema ser tkun qed issaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna billi tagħti stimolu kbir lis-settur tal-proprjetà. Il-Global Residence Scheme ser tkun qed tieħu post skema oħra li kienet iddaħħlet minn gvern preċedenti, skema li ftit li xejn kienet intlaqat tajjeb mill-MDA u l-iżviluppaturi. Fortunatament kienet ġiet sospiża taħt il-gvern preċedenti u meta reġgħet iddaħħlet parametri għoljin wisq. Naħseb kif ġew mħabbra issa l-parametri huma raġonevoli u allura jistgħu jattiraw tassew nies barranin ikunu jiġu qogħdu Malta u jixtru proprjetà f'Malta. Dan il-programm ġdid ta' residenza se jkun qed jaħseb ukoll biex jinċentiva investiment fin-naħa t'isfel ta' Malta. Żoni li llum huma ċana ħafna sabiex jiġu żviluppati wara li kienu tħallew f'telqa u abbandun għal diversi snin. Dan il-programm ser inaqqas ukoll għal 15,000 euro il-limitu minimu għax-xiri ta' proprjetà immobbli u anke tal-kiri ta' proprjetà f'Malta għal dawk il-persuni barranin li jixtiequ jixtru proprjetà f'pajjiżna.